Kienet laqa li marret il-bot minn sempliċiment diskussjoni dwar il-politika marbuta mas saħħa mentali u l-mezzi soċjali, kif bdiet bl-esperjenza ta' Niket imwasla minn Tilly, tfajla Awstraljana li frotti l-kattiverija ta' sħaba l-istudenti u l-bullying fuq il-mezzi soċjali ħadet ħajjita bidejha. Hija rakkontat kif saħansitra wara mewta il-bullying is-sokta fosthom permezz ta' pjattaformi bħal Snapchat u Instagram. Fl-isfond ta' dawn l-istejjer reali l-Awstralja se tkun tiddaħħal qafas legali ġdid li permezz tiegħu l-età minima l-pjattaformi tal-mezzi soċjali se titla' minn 13 għal 16 sena. F'intervent matul din l-istess konferenza, il-Prim Ministru Awstraljan Anthony Albanese qal li dan il-qafas legali mistenni jkun l-aktar wieħed strett fid-dinja u tkellem dwar il-ħtieġa li t-tfal u l-adolescenti jitalmu jarfu d-differenza bejn il-ħajja reali u l-ħajja fuq il-mezzi soċjali biex fi kliemu jitalmu mill-esperjenzi tad-dinja u mhux mill-algoritmi. Fl-intervent tagħha matul din l-istess konferenza li tlaqqet fil-Kwartieri Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li l-Ewropa qed tħares u titgħallem u rid il-fema li l-ġganti tal-mezzi soċjali bħal Meta jeħtieġ jagħmlu aktar f'dan ir-rigward. Din l-istess tema tqajmet f'konferenza oħra li ġiet organizzata fil-marġini tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, preseduta mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela. Fl-indirizz tiegħu f'din il-konferenza, il-Ministru Abela qal li d-dinja ma tistax tipprevjeni l-problemi tas-saħħa mentali mingħajr diskussjoni dwar l-effetti tal-mezzi soċjali fuq it-tfal. Hemm bżonn li narfu li l-mezzi soċjali huma bżonjużi huma tajbin, imma ma nistgħux nibqgħu ninjoraw l-effett ħażin fuq il-menti tat-tfal tagħna u dan kien appell tiegħi waqt li kont qed niċċerja din is-sezzjoni hawnhekk ġewwa Lunga. Aħna nixtiequ li s-saħħa mentali tkun integrata mas-saħħa fiżika u għalhekk huwa importanti li nitħattu aktar u issa naslu għal azzjoni dwar dan. Il-Ministru Abela qal li l-mart li ma jittieħedx u s-saħħa mentali qed jikkawżaw l-akbar imwiet u diżabiltajiet f'Malta. Qal li bħala gżira żgħira Malta taffaċċja sfidi varji u partikolari fosthom rata għolja ta' obeżità, abbuż mill-alkoħol u t-tabak kif ukoll problemi ta' saħħa mentali. Għal dan il-għan spjega kif il-Gvern fil-jiem li għaddew nieda qafas maħsub biex jipprevjeni dan kollu wara proċess ta' konsultazzjoni pubblika.